Tħoss li l-pajjiż jiżviluppa b'mod sostenibbli? Fimni jena minnaħa tal-izvilupp li nistanara minnaħa tal-Lena Malta. Ġiviri, l-Lena Malta naħseb minn sena l-sena ipprovat tagħmel u provat kabbar u tejjeb id-distribuzzjoni tagħha. Wieħed jista' jgħid forsi ma sarx biżejjed minħabba dak li nqala. Però ħadd ma jista' jgħid li qatt ma sar xejn. Ġifieri dal-aħħar ma sar xejn. Dal-aħħar, ġifieri daw l-aħħar 5 xhur, daw l-aħħar 6 xhur. Kellna sitwazzjoni fejn lajna t-toroq, kellna sitwazzjoni fejn dejjaqna residenti, kellna sitwazzjoni ta' traffiku, imma dak li għamilna f'6 xhur kien ippjanat li jsir fuq medda ta' 6 snin. Nista' nkellmek bħala ċittadin jew? Ejwa, mela le. Mela, bħala ċittadin tħoss li dan il-pajjiż jiżviluppat b'mod sostenibbli? Fimni, bħala żvilupp naħseb Malta żviluppat allarmanti. Ġifieri il-sitwazzjoni, l-ekonomija li kellna ġo Malta, ġifieri wieħed jista' jarada mill-aspett talenti ta' ċittadin, wieħed jara illi l-ekonomija ta' Malta splodiet, imma kif splodiet l-ekonomija ta' Malta, inti tittara illi ittejjeb ukoll is-sitwazzjoni ta' servizzi. Ġifieri hija critical infrastructure ġon. Id-dawl huwa critical infrastructure illum anka jekk immorru ġo appartament. Inti qed tgħid li xiri tisir, inti qed tgħid li xiri tisir, inti kważi qed titini definizzjoni ta' żvilupp sostenibbli x'inhu. Jgħid insaqsik. Din id-definizzjoni ta' żvilupp sostenibbli fil-verità ġiet applikata? Jiena naħseb ġiet malajr. X'ġie malajr? Ġie malajr il-pajjiż kiber b'mod allarmanti. Li jagħmilha mhux sostenibbli. Ġifieri mhux li ma ġietx mod sostenibbli, għandna issues bħal kwalinkwa sitwazzjoni li jista' jkollok. Ġifieri aħna Lena Malta ġiet f'sitwazzjoni fejn wieħed jista' jgħid illi l-iżvilupp li kien qed isir ma kienx jagħti laħħaq mal-iżvilupp tal-pajjiż. Imma ifhimni għalhekk l-injection li jingħata ġo Lena Malta l-investiment tal-55 miljun kellha bżonnu Lena Malta? Mela tlaqna.